fl-ewwel programm minn din is-sensiela Malta u lil minna konna ġejna nżuru il-Palazz tal-Inkwiżitur fil-Birgu. U dakinhar konna tajna daqqatajn lejn l-istorja ta' dan il-palazz u tajna wkoll daqqatajn lejn l-affarijiet li nsibu esebiti fih. Dan il-palazz kif għattilkom dakinhar jiġbor fih l-istorja tal-etnografija ta' pajjiżna tal-poplu tagħna u għalhekk minn żmien għal żmien fih isiru diversi esebizzjonijiet li jispjegaw dan is-suġġett. Propju fi żmien il-miliet hawnhekk hawn esebizzjoni temporarja li hija meħuda mix-xogħlijiet ta' Carmelo Aġus li fi żmien kien jagħmel ħafna xogħol ta' pasturi, statwi u ħafna affarijiet oħrajn. Fis-swali ta' fuq imbagħad hemm anke sala li fiha titkellem fuq b'mod permanenti fuq l-istorja tal-miliet f'pajjiżna u anke barra xtutna. Min hawnhekk aħna ser nitilgħu fil-parti ta' fuq tal-mużew fejn wara li nagħtu daqqatajn din l-esebizzjoni ta' Carmelo Aġus immorru naraw is-swali li fihom hemm l-esebizzjoni permanenti tal-miliet. Fil-parti tal-palazz li f'nofs is-seklu 17 l-Inkwiżitur Pannellini kien bena il-kmamar privati tiegħu, illum il-ġurnata nsibu l-esebizzjoni permanenti tal-miliet. F'sala minnhom insibu l-kollezzjoni li Albert u Lina McCarthy kienu irregalaw lill-mużew. Din il-kollezzjoni tikkonsisti fi presepji u rappreżentazzjonijiet tal-miliet ġejjin mid-dinja kollha. Hawnhekk għalkemm hawn parti żgħira minn din il-kollezzjoni l-intenzjoni hi li fil-futur din il-kollezzjoni tkompli toħroġ għall-pubbliku biex bekk il-pubbliku jkun jista' jkompli jgawdi u jara d-diversità tal-miliet minn pajjiż għal ieħor. Mis-sala fejn Albert u Lina McCarthy kellmuna fuq il-miliet madwar id-dinja nidħlu f'sala oħra. Din id-darba s-sala li titkellem fuq il-miliet f'pajjiżna. Bla dubju ta' xejn l-ikbar promotur tal-miliet f'pajjiżna huwa ħadd ħlief San George Preka li ħadem ħafna biex id-devozzjoni lejn Ġesu Bambin tikber f'pajjiżna. Illum il-ġurnata f'din is-sala nsibu xi affarijiet li huma fil-kollezzjoni nazzjonali li qegħdin ikellmuna fuq din il-ħaġa. Però nistgħu ngħidu b'wiċċna minn quddiem li din il-kollezzjoni ġiet arricchita b'kollezzjoni mill-isbaħ li l-artist Austin Gallia oġbu jesebixxi f'din is-sala. Hawnhekk Austin ikellimna fuq il-miliet, it-tradizzjonijiet marbuta miegħu u l-istorja tal-miliet f'pajjiżna. Fl-1986 meta ħadt l-inizjattiva jiena u waqqaft l-għaqda tal-presepji f'Malta. Iżda wkoll kelli l-ħolma wkoll li xi darba f'Malta wkoll bħal pajjiżi oħra ikollna mużew tal-presepji. Propju f'dan il-mużew żgħir illi ser jitwaqqaf wara 25 sena mitwaqqif tal-għaqda, sejrin insibu it-tradizzjonijiet kollha tagħna ta' żmien miliet permezz ta' minjaturi li jiena ħdimt kif ukoll kollezzjoni żgħira ta' bambini antiki illi kienu jintużaw fit-twieqi jew kienu jingħataw minn tal-mużew, kif ukoll pasturi antiki illi missirietna jew in-nanniet tagħna kienu jpoġġu propju fil-prasepju illi kienu jagħmlu. Ġeneralment bħalma jaf kulħadd il-prasepju kien ikun magħmul mill-gagazza. U propju hawnhekk sejrin insibu anke xi affarijiet illi l-antenati tagħna kienu jużaw fil-prasepju. Bla dubju ta' xejn, il-kollezzjoni bħal din tal-bambini u l-prasepji u l-miliet hija parti mill-idea tal-istorja tal-etnografija f'dan il-mużew. Xogħol l-Inkwiżizzjoni f'pajjiżna kien li jaraw li r-reliġjon nisranija tiqpa' fil-quċċata u fuq quddiem u kulħadd jiqpa' fidejn lejn din ir-reliġjon. Għalhekk l-aspetti tar-reliġjon li nsibu f'dan il-mużew jispjegaw ir-rabta bejn l-Inkwiżizzjoni u d-dmirijiet tagħha, jiġifieri id-devozzjoni tal-Maltin lejn dak kollu li hu sagru.